Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Each point, life flows on. Knockabout Sicilia tal-lum ħansuqu u nitilgħu il-fuq, però mhux biss, eventwalment imbagħad ħansuqu u ħaninżlu mal-kosta. B'talba ġenerali ħankun qiegħed akkumpanjat minn dak li seraq ħafna qlub, imqareb u żaqqiq però kull sekonda fil-kumpanija tiegħu hija imprezzabbli. Illum ħajkolli miegħi lil Milo. Taħna jnejna Malta u wara ftit diġà qegħdin sqallija. Għal-mawra tal-lum kelli nerġa' nqum kmieni iktar mis-soltu għax kelli ħafna preparamenti x'nagħmel, mhux qiegħed waħdi. Erġajt għandi miegħi lil Milo Tornado. Milo, ma stajtx ma nerġax inġibek miegħi għax kelli ħafna u ħafna domandi u rikjesti biex inti terġa' tkun qiegħed magħna bħala l-mistieden speċjali. U biex ngħidlek Milo, tgħidx kemm għandek ammiraturi. Jekk tiġi biex tiżżewweġ, żgur mhux ser indumu. U ħanejdilkom, dawn l-ammiraturi kollha għal Milo kważi kieku jaf kemm għandu segwaċi, ħadd ikbirlu naqa' rasu. Għal Milo illum għandu sorpriża. Ħanieħdu għall-ewwel darba fuq vulkan u min jaf, forsi nsibu s-silġ. X'nagħmlu Milo? Nitilqu? Tlaqna, tgħidulux, Badna triq fid-direzzjoni ta' Catania. Ħalsu għal fuq l-oljiet tal-Muntanja Etna, daqsija u nofs minn Pozzallo. Fix-xhur tax-xitwa, l-Etna tinkasab il-borra u kemm jekk int entużjast tal-isport tas-silġ. U anke jekk inti bħali ma tazzardax tilbes l-iskis, il-mawra fuq l-Etna fix-xitwa kun memorabbli. Kif forsi tafu biex Milo ġimgħa sqallija għandu l-passaport tiegħu li jikkonferma l-identità tiegħu, però apparti minn hekk qabel ma nivvjaġġaw 24 siegħa qabel ma nivvjaġġaw irridu mmorru għand il-vet sabiex jiċċertifika li huwa f'saħħtu kif ukoll ittieħ mediċina mandatorja sabiex ikun jista' jivvjaġġa. Tul il-vjaġġ Milo kellu l-kabina privata tiegħu u ovvjament għad hemmhekk sakemm aħna qsamna bejn Malta u Pozzallo. Stajt ninżel naraħ fi x'ħin irrid, però jiena żilt li nħallih kwiet u x'ħin inżilt meta wasalna Pozzallo sibtu kien rieqet raqda papali. Tajb li ngħidu li Milo mimli enerġija, però mbagħad meta jasal il-ħin l-irqat u r-raqda tiegħu vera iħobba. Immorru nduru Milo. L-ewwel waqfa tagħna kienet Nikolosi biex niċċaqilqu ftit u Milo jibda jesplora għax kultant fil-karozza Milo jaqbad isir nervuż. Il-belt ta' Nikolosi qiegħda fqih il-Muntanja Etna. Hija l-punt ta' tluq għal ħafna eskursjonijiet lejn il-famuż vulkan. Din il-belt pratikament tgħix grazzi għat-turiżmu tal-Muntanja Etna. Waħda mill-eskursjonijiet għal fuq il-Muntanja Etna mill-iktar infittxija hija l-eskursjoni biex tesplora l-craters, il-punti minn fejn fil-passat sbruffat il-lava. Fuq l-Etna issib craters li faċilment tilħaqhom bil-karozza u oħrajn li huma aktar remoti u għal dawn li tkun immexxi minn gwida professjonali huwa obbligatorju. Ma jistax jonqos li waqt eskursjoni ta' dan it-tip tibqa' impressjonat bis-saħħa u l-kapaċità tan-natura.
Minn Nikolosi badna triq biex nibdew nesploraw il-craters. Mit-triq prinċipali badna vija sekundarja u tlajna 3 kilometri fid-direzzjoni ta' Monte Gemellaro. Pratikament, il-lava tal-Etna tgħaddi minn viji taħt l-art. Dawk l-nies tal-lokal isejħulhom vini tal-lava. Fil-passat il-lava żbruffat mill-bokke li sejrin nesploraw. Ħammaru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura nirrakkuntalkom ftit fatti kurjużi u informattivi dwar dawn il-bokke vulkanike. Il-bokka vulkanika 1886 issib żewġ żoni. Iż-żona li qiegħed ħdejja jiena hawn żewġ toqob fil-fatt waħda minnhom minħabba sigurtà ġiet mottija għax hija fonda immens. Ovvjament tista' tkun ta' periklu ħabba tfal u anke persuni li ma jkunux jafu biha jistgħu jaqgħu fiha u litteralment jispiċċaw l-isfel ħafna. Iktar il fuq imbagħad hemm bokka oħra li ċ-ċirkonferenza tagħha hija ħafna ikbar minn dawn it-tnejn. Il-mawra tagħna llum setet tkun possibbli grazzi għall-Azienda Forestale taħt id-direzzjoni ta' Filippo Trovato. Ma nistgħux ma nirringrazzjawx lil Bruno Salvatori li akkumpanjana u gwidana f'din l-avventura. Meta titlem fuq f'ġurnata bħallum li hija viżibilità tajba ħafna tgawdi veduti mill-isbaħ. L-iskop li soqnaw fuq huwa li Milo jesperjenza l-borra l-ewwel darba u kif tistgħu timmaġinaw għal Milo la darba ra l-borra kienet avventura infinita. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Beach Point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Beach Point. Life flows on. Knockabout Sicilja tal-lum ħansuqu u nitilgħu il fuq, però mhux biss, eventwalment imbagħad ħansuqu u ħaninżlu mal-kosta.
Fil-bokka vulkanika 1886 issib żewġ żoni. Iż-żona li qiegħed ħdejja jiena hawn żewġ toqob fil-fatt waħda minnhom minħabba sigurtà ġiet mottija għax hija fonda immens. Ovvjament tista' tkun ta' periklu ħabba tfal u anke persuni li ma jkunux jafu biha jistgħu jaqgħu fiha u litteralment jispiċċaw l-isfel ħafna. Iktar il fuq imbagħad hemm bokka oħra li ċ-ċirkonferenza tagħha hija ħafna ikbar minn dawn it-tnejn. Temperatura u fuq niżlet sew, però fortunatament ix-xemx Siċiljana lilna ta' Knockabout Sicilja tħobbna ħafna u qatt ma tabbandunana. Nassigurakom jien li din ix-xemx hawn fuq is-sħana tagħha hija ferm apprezzata. Għal Milo hawnhekk avventura ma tispiċċa qatt, għadu ma waqafx ifittex u jipprova jiskopri u jara x'hawn. Ovvjament qed nassumu u nimmaġina li għalih hawn ħafna rwejjaħ kif ukoll il-materjal li qed jirfes fuqu innovattiv u ġdid għalih li qatt ma' esperjenza. Milo, niċċaqalqu minn hawn? Inkomplu nesploraw dawn il-bokke vulkanike billi nitilgħu iktar il-fuq. Soqna ftit minuti oħra u tlajna madwar 300 metru l-fuq. Din it-tieni bokka l-aħħar li żbruffat kien iktar minn 100 sena ilu. Finalment imbagħad tasal hawnhekk dejn il-bokka vulkanika Maggiore li qegħdin kważi 1500 metru l fuq mill-livell tal-baħar. Biex inkun preċiż fil-preżent qegħdin 1424 metru il fuq mill-livell tal-baħar. Meta titlem fuq f'ġurnata bħallum li hija viżibilità tajba ħafna tgawdi veduti mill-isbaħ. Waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħmel meta tkun f'postijiet uniċi bħal dawn huwa li tieqaf u tosserva l-veduti. Veduti li tant kemm huma sbieħ li xi kultant jinħassu li mhumiex reali. Aħna llum konna fortunati li qegħdin ngawdu viżibilità tajba immens. Fil-fatt fil-bogħod nistgħu naraw il-baħar u anke nistgħu naraw Aci Castello, id-destinazzjoni tagħna għal aktar tard. Wara li esplorajna l-craters badna l-karozza u tlajna iktar il-fuq. Soqna għal Refugio Sapienza. Ħansuqu lejn l-iktar puntoli li tista' tasal fuq il-muntanja Etna bil-karozza. Waqf obbligatorja għal kull min isuq din it-triq huwa l-punt fejn tista' tara u tosserva kemm il-lava taf tkun distruttiva. Dar li xi darba kienet abitazzjoni ta' familja ġiet litteralment mitfuna fil-lava waqt waħda mill-eruzzjonijiet tal-passat. La darba nkomplu żuqu bħal dejjem Milo mill-karozza dejjem josserva u jammira dak li jkun għaddej fuq barra. Ma nafx jekk hux immaġinazzjoni tiegħi, imma llum qisu qiegħed iktar fuq ix-xwieg. Tgħid jafx qed jistennieh la darba naslu fuq l-Etna. Għax tajjeb ngħidu li għal Milo din ser tkun l-ewwel avventura fuq is-silġ. Refugio Sapienza, l-iktar puntoli li tista' tilħaq bil-karozza tiegħek fuq il-muntanja Etna. L-iskop li soqnaw fuq huwa li Milo jesperjenza l-borra l-ewwel darba u kif tistgħu timmaġinaw għal Milo la darba ra l-borra kienet avventura infinita.
Il-muntanja Etna tista' tkun 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar, però aħna minn hawnhekk mir-Refugio Sapienza f'inqas minn 40 minuta ħanniġu mal-kosta, villaġġ tas-sajjieda mill-Isbaħ. Id-destinazzjoni li jmiss salina ta' Knockabout Sicilia hija Aci Castello, żona kostali mill-iktar affaxxinanti, żona sabiħa kemm fl-istaġun tas-sajf u anke fix-xitwa. Milo boy, isma naqra dan il-fatt interessanti dwar Aci Castello. Aci Castello, il-villaġġ, inqered kompletament fl-1170 b'terremot. Però mbagħad kien biss 300 sena wara li dan il-villaġġ reġa' beda jinbena. Jiġifieri pratikament in-nies ma għexux hawnhekk għal 300 sena. Grazie. Grazie mille. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Bridgepoint. Life flows on.